Għan niddedikaw, nħobb niddedika l-kanzunetti, ifmu l-klim, hija kanzunetta verament sabiħa, klim sabiħ, u din hija propju Kuluri. Kuluri, jisejnu il-ġnien, il-fjuri li kantaw fis-snin, fi ġnien wieħed mħawlin, differenti minn xulxin, kull kulur ma' mżejnin, f'armonija jgħixu għalenin. Kuluri, ir-rix tal-azfur, jittajjar jew janni f'ċirdu, jitbespesa ta' kuljum, jibda jsellem għalikum, jinseġġani ħelwa ferm, qalbi frif u xitsok għal-kem. Iswed abjad skur jew ċar, f'moħħna hemm stampa idea, stampa ċara kollha l-wien, jien parti minna, parti mislin. Kuluri fuq wiċċ l-miet, id-dajet jirejxu fis-skit, u tal-bidu u tal-font, minu ċat jew minu tont, waqt li jsebu fl-irmiet, dawk li l-wini xelu l-vera snin. Iswed abjad skur jew ċar, f'moħħna hemm stampa hemm idea, stampa ċara kollha l-wien, jien parti minna, parti mislin. Iswed abjad skur jew ċar, f'moħħna hemm stampa hemm idea, stampa ċara kollha l-wien, jien parti minna, parti mislin. Brava! Grazzi, grazzi. Mamma mia kemm sabiħa. Grazzi, grazzi. Vera toġobni. Hija kanzunetta Antonella. Kanzunetta nsemmilhom in-numri ħalli tibdew iċċemplu pas-soltu 22913-401 jew 402. X'kont se tgħidli Phyllisienne? Kanzunetta li jisimha Kuluri. U l-unika kuluri li jissemmew huma l-iswed u l-abjad biss. Imma mbagħad tieħdu f'dawk il-kuluri kollha tal-kreazzjoni. Ekku. Verament sabiħa. Le xi ħaġa illi U l-iktar versi ġobni li tgħid jien parti minn din l-istampa. Mela, Għaliex mela, inti mela. f'din il-ħajja f'din id-dinja għandek post, ħafna nies jaħsbu li il-miliet jiġi għattali u għal-ċikku u l-peppi u jiena xi ħaġa inqas, mentri mu veru xejn. Jien kuluri Id-dinja hija dejjem. l-post tagħna wkoll. Jiena ċittadin ta' din id-dinja, kull m'hemmx għax dan il-pajjiż tiegħi, għax dan huwa r-raħal tiegħi. Imma jista' jkun illi l-mod ta' kif inkunu tlajna. Ġifieri kollox jiġi mill-ġenituri u ma minn għamilnija, ma minn ġifieri għax tiskanta anke sa 7 snin, ikun hemm influenzi li aħna qas nindunaw u dawk jibqgħu u dawk li ma tantx iktar jissaħħu ġifieri hemm ħafna nies li jispiċċaw anke narcissisti pereżempju, illi tagħhom tajbu jħallu l-ħadd ieħor qishom jieħdu pjaċir b'dak li jbagħti jew ittihom ċertu sodisfazzjoni.